L-indikaturi ewlenin huma kejl tal-attività ekonomika li jagħtu indikazzjoni tad-direzzjoni futura tal-ekonomija. Figuri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindikaw sinjali ċari ta' rkupru ekonomiku f'dawn l-aħħar 11-il xahar. Wieħed minn dawn l-indikaturi ewlenin għall-ekonomija tagħna huwa l-importazzjoni ta' kapitali jew beni kapitali li jkontribwixxu b'mod sinifikanti għat tkabbir ekonomiku ta' Malta. Statistiċi dwar il-kummerċ internazzjonali pubblikati mill-NSO juru li l-importazzjoni tal-beni kapitali kienet qed tonqos għal 8 kwarti ta' sena konsekuttivi. Iżda issa l-figuri tal-NSO jikkonfermaw illi minn nofs l-2013 l-importazzjoni tal-beni kapitali qed tirrifletti bidla fid-direzzjoni bżieda qawwija ta' 38% fit-tielet kwart u 77% fl-aħħar kwart tal-2013. Barra minn hekk l-investiment dirett barrani f'Malta fl-ewwel nofs tas-sena 2013 qaleb għal pożittiv wara li kien ilu nieżel l-isfel mill-2010 lil hawn. Dan żvela għall-ewwel darba waqt Breakfast News fuq One il-Ministru Edward Cicluna u tħabbar f'aktar dettall fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru. Meta wieħed iħares lejn il-klassifiċi tal-investiment barrani skont is-setturi ekonomiċi, wieħed jinnota li s-settur tal-manifattura kien l-akbar kontributur għal dan it-turnaround li seħħ fl-ewwel nofs tas-sena li għaddiet. Il-Ministru Edward Cicluna qal li dan jawgura tajjeb għal futur tal-ekonomija Maltija kemm mill-lat ta' tkabbir ekonomiku u anke l-potenzjal għal ħolqien ta' aktar xogħol.